Mediterran stabbli u wieħed fil-paċi iwassal biex ikonna l-Ewropa stabbli. Dan kien il-messaġġ li għadda il-Ministru Malti għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Ian Borg fl-eluq tal-laqgħa oħra tal-Med9 li saret f'pajjiżna. Dan hekk kif matul il-jum tal-erba' il-Ministri tal-Affarijiet Barranin u Segretarji tal-Istat tad-9 pajjiżi tan-nofsinhar tal-Unjoni Ewropea iltaqgħu f'Parozzo de Piro l-Imdina biex jiddiskutu temi komuni għar-reġjun tal-Mediterran. Dan is-summit li hu t-tieni wieħed ministerjali li qed isir f'pajjiżna wara dak li sar tal-enerġija f'Mejju li għadda bi preparazzjoni għall-laqgħa tal-mexxija tal-Med9 li se jsir f'pajjiżna fit-29 ta' Settembru li ġej. Hawnhekk il-mexxejja se jintlaqgħu bil-Prim Ministru Malti Roberta Bela u se jkun hawn preżenti il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u l-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel. Importanza li nkunu b'vuċi waħda meta niltaqgħu sabiex niddeċiedu fih dan l-Unjoni Ewropea. Preparajna għall-laqgħa tal-mexxejja illi ser isir aktar tard dan ix-xahar fejn nista' ngħid li lħaqna ftehim dwar l-iżjed temi kontenzjużi. Rappreżentanti minn dawn id-9 pajjiżi tkellmu dwar aktar kollaborazzjoni mal-pajjiż tal-Med9 biex anke iwassal li jkun hemm struttura għal dawn il-laqgħat. Dawn il-pajjiżi tkellmu fuq temi komuni li joqtu lill-Mediterran. Iva rridu nkomplu niġġieldu l-immigrazzjoni irregolari, niġġieldu il-kriminalità ta' min qiegħed jitraffika lin-nies, kif ukoll anke temi oħrajn bħal reviżjoni tal-fondi u allura il-qafas multianwali. Waqt il-konferenza l-aħbarijiet barra is-swar tal-Imdina, il-Ministru Borg esprima id-dieqa tiegħu f'isem pajjiżna għat-telf ta' ħajjiet minħabba l-arar fil-Libja u terremot fil-Marokk. F'kumment ma' News, il-Ministru Borg tenna dwar l-importanza ta' dawn il-laqat li joqtu lil-ħajja taċ-ċittadini. Pożittivament sorpriż kemm ninsabu fuq vuċi waħda. Allura dan jawgura tajjeb mhux biss għall-laqat illi jmiss issa imma anke għad-deċiżjonijiet li jkollhom l-effett fuq il-ħajja tan-nies tal-Ewropa, tan-nies Maltin fost l-oħrajn. U allura dak huwa l-mod ta' kif dan il-Gvern qed jaħdem anke fuq livell Ewropew u livell Mediterranju.